Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, għadna program ieħor ma' Gianni Bolġ, il-Grixu u naħseb li ġa konvenċejtu ruħkom x'memorja fenomenali għandu u kemmu kapaċi jgħikellimna u fl-istess ħin jitlek wara tilqas biex narawhom. Nadik merba, Ġan, u illum ħanibdew nitkellmu fuq ftit ħbieb oħra minn tiegħek li għalkemm forsi ġew minnhom m'għadhomx magħna, però taw sjamhom ukoll biex l-għana u d-daq tal-prejjem ikomplu u nistgħu ngħidu mill-prejjem sal-kadenza nkunu nistgħu ingawduhom flimkien aħna llum u anki għal-ġejjieni. Ħanibdew nitkellmu llum fuq il-fenka. Dana x'kien jismu? Giuseppe Abela, x'veru? Abela. Sewa, u x'tiftakar fuq dan? Dakka kien għax il-bambinu jiġi kuġġin tiegħu. Sewa. U pers il-kuġġin tiegħu il-bambinu kont imur għajenza. U kienu jiġu jannu mat-tnej. U jien kont nidaqqilhom hu. U darba, insomma, diġetu il-bambinu l-iktar taqalli jgħamil diska. Tu għamil li tritjen. U kont immur razzet bil-Malti ħdeħ indaqqulhom. Immur Jerusalem. U l-fem kan laħfillu, u laħfillu bambinu koll. Kien jiġi maħna jem. Insomma, dak kien janni u koll il-bambin, il-fenka, xkien janni la bomblisa, filoli għanna filoli bordir bil-wahda bitnej, u kien għanna ispirtu prontu koll. U għamilna dik nar dik id-diska li jisim Anġolina tik biex il-fenka reġaġej. U kien għamil il-bambinu. Insomma, u ma tafxentu bindemna fujenu jek mal-bambinu, xil-bambinu jgħalfa ħafna. Xil-bambinu għamirt ħafna diski miegħu jien. Għattefi għamirt mux waħda u tnej u tlieta qasna għoddom. Imma miru jaf, miru jgħol kolla jgħoddom. Imma insomma s-sajjen l-gbar sib taħħom dak mux xorta li Pero dana fil-fenka, daka u jħosem dik id-diska Anġolina tibki xej. Żgur, jħosem sewa. Għax meta per eżempju il-bambinu jibda, il-fenka jirrispondieħ. Sewa. Għattifem, il-bambinu jidlu xaħġa, u dak jirrispondieħ. Il-klim dik minn marridix, u dik għax marida, dik għax marida bil-pormuna, u t-sejja. Speċi dinija taqbila li ġbajna nisimawa, ta' raġel li jgħiti għazil la-rusa u jgħitu ma jgħitu. Dik kien għamiltlu l-muridija, somma. Sewa. U dak il-klim u vintaħ. Il-klim vintaħ, forse il-klim vintaħ l-bambinu ma nafx, u kien vintaħu ma nafx. Naf li għamlu għatnej. Sewa, bejnietom. Esgu. Sewa. Għandek xi tifkir oħra tiegħu tal-fenka? Dak x'kien jagħmel spiritu pront iktar? Iktar kien għan spiritu pront. Sewa. U ġiri konna morru li rabat, per eżempju, kunu xitna xellarni mill-lanqas. Hemm l-iktar kien jiġi l-polizzi għanni, dak li ta' Seġġiewi. U kien għanni miegħu fil-għoli, u ta' Sika, Anġlu Xom, Anġlu Ruxa, dak kollha kienu għannu miegħu. Il-bambinu ma kienx għanni fil-għoli, u. Il-bambinu kien għanni ta' fen spiritu pront bessu. Sewa. Issa Zeppi ġa intervistajni, Zeppi ta' Zejtun. Zeppi li mu. Li doq il-kitarra. Zeppi l-Ammar? Le, Zeppi Spanjol. Zeppi Spanjol. Daka tajjeb għal porizit ħafnu. Tiftakru dak inti? Ja, niftakru, somma, niftakru xena, mux kbiru. Daka minn tal-axħaru. Minn kunitu dak speċi kien kompanjak? Le, mux kompanjali li xu naħseb li għadhom ma kumpanija xej li sejri tajjeb jien, minn ċert. Pero, u janni tajjebu. Janni ħafna mill-aħjar. Janni l-fatti. U jixti, per eżempju, ndoqlu jien, għax kun meta mur zejtun, kull ta' tumur sa' zejtun, per eżempju, zejtun. Jgħidli, ej għandix programma għamli, ej għamli, najdlu jena tuħux fastidju, għax kan għamelli, l kirret ndoqlu ħatijor. U jena kista jkun, mish t-superfa, mish medve, xej, mu dawla affarijiet. Jena mart ndoqlu ħat. Mish ħaxa, ġazur ġorġ. Jena sibtni tajab jekku. Ħabba żmien. Ħabba żmien u ħabba kollox. Umbattet mur hemmhekk fis-satin ta' billejn għadek hemm. Iktar bħalhom dak sieħ. Jena ħankun id-daru ma norqodx. Qed tifhem għax daqqa nara film u daqqa ngħid hekk. U ma
qiegħed id-dar xejn jaqbadni n-nas norqod. Ħalli nisimgħu l-ewwel silta li għandek u dina jisimha id-do. Do maġġora. Mela, hemmhekk smajna dik il-melodija, id-do qedni la ġan. Do maġġora dak. Dina qed tgħidli li dik għamilta waħdik inti. X'jiġifi? Ejju. X'jiġifi għamilta? Dika jiena kont qiegħed id-dar, ngħidlek is-sewwa kont l-isptar u meta ħreġ mill-isptar taf inti tkun qiegħed id-dar għall-kura tirranġa tistrieħu da u rajt il-keterra tħan għamil biċċa ħa. Imma mhux dak jien għamilt tal-biċċa tal-keterra da. Għax dom da xej waħda, għax da għajadu tfal, da għajadu l-korozzi ta' fenti. U kont għajad waħdi u għamiltek, dik kollox waħdi. Il-melodija għamilta kollek, kollu b'italija waħdi. Ġifieri l-ewwel għamil l-akkompanjament. Le kollox daqqa dik. F'daqqa? Kollox daqqa. Isma'. Għandi jekk li għatajt int, s-seġġejn wara di. Għandi s-solek, għamilt biċċa waħdi, u għamilt s-suffara kollox waħdi. Insomma, tifhem, għandi xi ħaġa waħdi. Di ma tantx twila fiha 10 minuti. Imma di kollox waħdi. Kumpanjament u prim f'daqqa jgħidu la klasek diju. Sewa. Ġifieri biex xejn għandu l-klasek ta' imma di fintajtek. U l-naxxeli. Bil-mota xi jibsa xejn waħda. Sewa. Di ma tiġi doq bil-pinna biex tagħmilha ta'. Bsu bajk. Għax t-tżgur jidħlu pereżempju ħafna klasek fil-minni fiha. Mhix ma jagħmlu naħseb jagħmluha bil-mod imma jibsa kollox daqqa. Għax jagħmlu kumpanjament kollox, tittilfes kollox. Kien għabbejt ndoq il-fa, per eżempju, id-do, bejt nammesset ma fa il-fa dak il-ħin. U ma tafxent il-gadanza kollox. Kollox waħda l-għan jeb kolla. Inti tal-pari ġifieri kas bħal dan tagħmlu bis-subajn. Dak bħal xogħol bħal dak ta' sabiħ bis-subaw. Issa, ħalli nisimgħu siltoħ interessanti li jisimha Sol ikkurdat.
Ġan, dika kienet daċċej twila u. Fi 12 minuta. Sewa, Solu kurdat dak. sewa. U dina l-istess għamilta biċċa u biċċa jew kella. Le, da qed jikkompawnu Miru Ġanni. Sewa, Ġanni Tatro u Miru Sultan. sewa. U insomma għamminna dak il-ħin insomma f'dara minni għadi. Fi 12 minuta. X'fija differenti mill-oħrajn din? Għax hemm ħafna affarijiet Dak differenti. għandi 4 sollijiet. Fl-4 ġemat li ġejjin, 4 sollijiet ħajkunu daw. Ġifiri għandi soli trasportat fil-bidu. Sewa, Għamilt soli kurdat bħal da, pero liħor kim maġġel. Ġifiri kważi mux għallana, da' wahdu. sewa, Sadam rridu da' wahdu u koll, imma dejsta jannu u koll. sewa. Aslu. Das l-għardu soli kurdat għana, u liħor soli trasportat. Sewa. Baqanna ftit bi poħra, ħan nitkellmu fuqhom għaliex inti daw tagħhom sewa nibdew l-għannejja du sażuh illum id-deni. Kalċidon vella d-deni. Id-dani kultant u għandu, orrajtu, Mill-Marsa. Mill-Marsa. Janni u Probablement bħal-qormi dak. Minn bħal ma mawx għalik. Ma janni koll, insomma, ma tafxint. Għax ġili mura għandu, jena Italija mura għandu. Good boy u kollu. Ma bħala speċi ġiri daqqejtlu. U mux darba u tnej. Issa tjib ħafna u. Għalli kien għall-ewel. Issa tjib ħafna u. Inti tiftakru Janni ma Johnny, ma John Laws? Jew għatma. Ġili għannu flim, kien ġili għannu. Għatma sabtaw. Id-dani għanni ma kullħatu. Daqqa ma dak u daqqa ma liħor. Sewa. Tifem. U kont nafu ħafna dal-axħar jien għax kont ndoq ma għet jgħidu l-bloq. U kont ndoq miegħu u jgħamil xi sara tal-ewwel mill-bloq u jġibu għana u. U jena mur ma kullħatu. Ma ħan nitkellmu fuq Frans kassar bloq qed tgħid issa, da semmejtu inti. Sewa. Dana kif speċi kif tafu sewa l-Frans? Dak li xtaw wieħed li nafjen. Dak jgħu ma b'miegħu. Ukoll. Dak fil-mkien bib ma b'miegħu. Tajjeb. Dak u ġanni biex ndoq l-aħħar, dal-aħħar ma kont ndoq ma ħadd. Sewa. U jgħamil programmi u insomma, ma jtimullu. Akkanit. U ħafna. Akkanit Frans? Akkanit ħafna, ħafna. Jgħaf xejt kollu. Sewa. Insomma, u jiena mbagħad meta kon għandu flimkien u Janni. Mbagħad ma morx iktar ma ħadd. U tlaqt lilu kulħadd. Ma mort ma ħadd għandi ndoq. Xi ikun hemm xi garaxx imur nagħmel xi sela u lemmi u ndoq ma kulħadd hekk. Imma xandir u mbarazzijiet marriċ l-zarati, ma jċej. Issa fuq iż-zinżla, x'kien jismu dak iż-żinżla? Iż-zinżla minna li jakarċin jismu jien. Sewa. Minna li jakarċin. Da kien idoq ukoll? Le kien Janni rabu mliza dak. Janni. Kien Janni tajb ukoll ta' dak wieħed mit-tajbin. Għax kont immur ma ta' ċoq, għalli għaffillu kont immur ndoq miegħu, dak iż-żmien kont ikkumpanjah jien. Ara kemm ilu. Insomma daqqitlu xi ħaġa primin hu. Sewa. L-ewwel hemm. Tajjeb.
Tajjeb, ġan, di x'kien jisimha, jekk jogħġbok. Di sema sur trasportat. Sawa, u differenti wkoll mill-oħrajn terġa'. Għandek raġun tajtek, għax ġew waħdi qed indoq. Kollox waħdi hawn. Tajjeb, Ikollok akkompanjament miegħek mod ieħor, imma kollox waħdi. tajjeb. Ħalli se nisimgħu l-aħħar melodija, interessanti wkoll, dik li magħrufa tas-sufara. Mela, emmek smajna s-sofara ġan, għonek mi qed idoqlok. Għawek kollox jien, kollox waħdi. Sewa. U dina tafa fejdu ta' s-sofara, dejjem insaqsin nies ħadd ma jaf nafal fej. Ta' s-sofara deħila, ta' darba kien hemm wieħed jgħidu l-Papa mill-Furjana u kien hemm kamlu it-tapp għal jafillu. Sewa. U bida jdoqlu. Għattif kien wieħed jdoq il-mużga mhux ngħid minnu ma tafx int. Ġifieri kumpanjahu. U it-tapp ikkumpanjah
Da il-Papa jgħidu. Sewa. Issa tasfuffara fej jagħmluha ma nafx. Issa tasfuffara fija mod ieħor. Ħadd ma jdoq xorta, inna l-melodija għamilt jekku. Sewa. Kulħadd idoq. Ġifieri hawn varjanti oħrajn allura qed tgħid inti? Hawn modi oħra kif indaq. Għaw melodija, imma l-melodija tagħha propja għamilta jiena. Sewa. Għax imbagħad bħal meta bridem jgħanni u tagħmel il-prejjem. Sewa. Kulħadd jagħmel il-prejjem hu. Imma l-għana mhux jagħmluh bil-prejjem, l-għana jagħmluh bis-stofi. Sewa. U l-prejjem tagħmluhom kif trid. U hekk kien tasfuffara għamilt il-melodija tagħha l-għanja l-melodija. Imbagħad għamilt il-prejjem tagħha kif dillien u l-baxxi. Ġan l-aħħar komment inti llum għandek fuq is-70 tinna darba. That's good. Kif sitta magħhom. Kif qed tgħaddi għall-ġurnata? Insomma, immur sa fejla sal-ħamrun, nisma' qoddis nidħol id-dar, nerġa' nrox ftit, murda xejn fejn sħabi, nerġa' ndabbar rasi ħabbar ksieħu. Imma l-kiterra ma qtajtix? L-kiterra ndoq id-dar, jien mhix nikdeb, ndoq kuljum. Għax jiena dik qed ġalbi hu. Daqqa karzonetta, u daqqa marċ, u daqqa hekk, u daqqa dejja ngħaddi żmienu. Ħadna pjaċir ħafna bik, ħan nisimgħu l-aħħar melodija jisimha il-mitna. Waħda wkoll sabiħa ħafna milli għandek u nawguralek fis-sem is-semmija tagħna omor iktar ħadd paxxina iktar bil-mużika tiegħek. Grazzi u lilek ukollu. Mela, Ġan, l-aħħar mistoqsija tal-aħħar żgur issa.
X'jidillek minn daq tal-prim illum, taf li l-prim kitarrista qed joqsu ħafna. Ftit baqa', x'jista' jsir? Jonsu bil-forsu. Għax aħna qed nispiċċaw. U l-oħra jilħu. Però min jilħaq irid ikollu mħu tajjeb u biex jagħmel il-prejem. Il-prejem mhux kulħadd jagħmelhom. Min ikollu mħu tajjeb jagħmel il-prejem, min ma jkollux jibqa' fejn jkun. Allora se nagħmlu ħarsu aħna issa immutu. Aħna l-antiki jien Andrin ta' ċoq għalli jaffillhom kollha barra Andrin u insomma jien hemm il-bożen, hemm ta' ċoq u t-tap, lejda kollha tlaqna il-baħar aħna u kollha għandna żmien. Issa jieħu l-oħrajn. Sempliċi, imma kif sa jieħu il-problema? Assum jaħu skont il-moħħu. Nittamaw li iklim li għetajdinna. Jien Italija, per eżempju, Italiju m'għandix bħalma kontu naqqasu. Però nittamaw li iklim tiegħek jaqa' fuq id-nejn b'saħħithom u jifmu il-kumment moħbi li għettajt inti. Issa baqa biex nirrangazzja li tal-li oġbok t-istedinni, sawa il-qajt l-istedinna tijak u nirrangazzja li l-ek u l-daw kolla li għaw ħadejna. Nirrangazzjawk. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.